Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-att ta' turisti li qattaw xirjieli fil-lukandi jew stabbilimenti oħrajn ta' akkomodazzjoni kollettiva żdiedu bi kważi 200,000. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO għal perjodu ta' Jannar u Ġunju li għaddew fejn dawk li għaddu f'tal istabbilimenti kienu jammontaw għal aktar minn 1.5 miljun. Mill-istess ċifri wkoll jirriżulta li ġiet irreġistrata żieda wkoll fl-attarijieli ta' okkupanza f'dawn il-postijiet ta' akkomodazzjoni kollettiva. Dawn żdiedu minn madwar 5.6 miljun fl-ewwel nofs tal-2025 għal kważi 6.2 miljun lejl fl-istess perjodu din is-sena, żieda kważi 560,000 lejl. Skont l-NSO l-aktar tip ta' lukandi li gawdew minn dawn iż-żidiet kienu dawk ta' erba' stilel li raw kważi 664,000 klijent, warahom ġew il-lukandi ta' 3 u 5 stilel bi ftit inqas minn 396,000 u aktar minn 250,000 rispettivament. Interessanti l-att ta' viżitaturi li għaddu fil-lukandi u postijiet oħrajn ta' akkomodazzjoni żdiedu madwar 14% kemm għal Malta kif ukoll għal Għawdex u kemm oħra.